Stħarriġ tal-Eurobarometer żvela li l-kundizzjonijiet estremi tat-temp u l-qtuħ fil-provvista tal-enerġija huma l-aktar elementi li qed jinkwetaw lil poplu Malti u Għawċi. L-istħarriġ li involva aktar minn 26,400 persuna madwar l-Unjoni Ewropea sab illi 74% tal-Maltin iżommu flashlight jew xema aċċessibbli f'każ ta' qtuħ tad-dawl. Dan juri kemm in-nies huma mħassbin għal fatt li l-provvista qed tinqata' b'mod frekwenti. Interessanti l-fatt li dan l-istudju sar bejn frar u Marzu li meta kienet għadha ma faqqatx it-tieni kriżi tal-enerġija, ċoe dik li esperjenzajna dan is-sajf. L-istħarriġ wera illi 48% tal-Maltin huma nkwetati ferm dwar qtuħ tad-dawl jew nuqqas ta' provvista ta' gass u ilma. Din ir-rata hija id-doppju tal-medja Ewropea, illi jfisser li f'pajjiżna l-familji huma nkwetati id-doppju li jinqata' d-dawl meta kumparat ma' pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea. Dwar il-kriżi tad-dawl anke l-unions u l-korpi kostitwiti qed jagħmlu pressjoni kbira fuq il-Gvern sabiex jitfassal pjan serju u jsir investiment. Il-Partit Nazzjonalista minnaħa tiegħu qed jinsisti li Gvern ġdid Nazzjonalista se jinvesti bis-serjetà fid-distribuzzjoni tal-elettriku ħalli jassigura li l-poplu ma jibqax ibati mill-qtuħ fid-dawl.